Fil-Kullegg tal-Kappillani kienet diskussa l-idea li l-ilbies tal-Praċett ikun l-istess ghat-tfal kollha. Idea li ma kienx hemm qbil dwarha u li ma jidhirx li se jkun hemm deċiżjoni fuqha fil-qrib. Xi żmien ilu saret din id-diskussjoni fil-Kullegg tal-Kappillani, kien hemm ovvjament ħafna idejat. Konklużjoni sissa ma kienx hemm, però żgur illi l-ħsieb tal-Kappillani hu illi l-ilbies tal-Praċett speċjalment kun ħafna iktar sempliċi, ma jintefqux dawk il-flus kollha u fl-istess ħin ikunu anke deċenti. Din id-diskussjoni tqajmet wara li d-djocesi Ghawdex habbret li mis-sena d-dieħla li l-ilbiesi tal-Griżma tfal Ghawdex se jkunu kollha l-istess u jinkrew mill-parroċċa. Bid-djocesi Ewċija tgħid li dan se jsir minħabba li ħafna ġenituri ilmentaw fuq l-ispejjeż li jiġu fuqhom f'dawn iż-żminijiet. Din ir-regola diġà teżisti f'Ghawdex għall-Praċett. Father Gordon Refalo jisħaq dwar il-bżonn li nedukaw lin-nies li fil-Praċett l-iktar ħaġa importanti mhijiex il-libsa. U l-bżonn li aħna nħeġġu n-nies u nedukaw in-nies illi l-iktar ħaġa importanti fl-ewwel qarbina mhijiex il-libsa u l-affarijiet l-oħra li jiġu mal-Praċett, però l-fatt li t-tfal se jirċievu l-Ġesu Ewkaristija l-ewwel darba. Il-Kappillani jixtiequ li l-ewwel qarbina tkun esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tal-familja kollha tat-tfal li jkunu qed jagħmlu l-Praċett.